Tant kemm kienet jgħaddi kollox riċevuti mħallsin fl-inkjesta tal-isptarijiet tal-Maġistrat Gabriella Vella, l-esperti barranin batu kontijiet f'isem persuna li jidher ċarli la kellha l-kwalifiċi u lanqas l-esperjenza fil-forensika diġitali. Min analiżi li kompli jagħmel One News minn tarif fideħ, jirriżulta li xhur wara li l-abbozz tar-rapport finali kien diġà ġie ppreżentat lill-Maġistrat, il-kumpanija Ansec AI Limited impjegat konsulenta bl-isem ta' Zara Melody fuq il-parir ta' Jeremy Harbinson u spiċċat titħallas bit-salsa. Skont il-profil tagħha stess fuq il-medja soċjali, din il-konsulenta hija apprentista jew student worker, waqt li sa ftit ilu kienet taħdem bħala lifeguard u għallima tal-hawn qabel ġiet ingaġġata minn Ansec AI Limited. Min tliet irċevuti li ppreżentata liha l-kumpanija bejn Settembru u Diċembru tal-2023 joħroġ li ntalab il-ħlas ta' iżjed minn 20,000 euro bir-rata ta' 150 euro fis-sija li l-istess rata li żemmew għall-esperti prinċipali tagħhom. Għaldaqstant ħallsu mill-qrati tagħna bl-approvazzjoni tal-Maġistrat Gabriella Vella ferm aktar milli l-kumpanija kienet titħallas il din il-konsulenta. Dan anke jekk isem Zara Melody ukoll ma jriżulta mkien fir-rapport li l-kumpanija ppreżentat bil-maqlub tal-esperti l-oħrajn kollha. Ikompli joħroġ aktar ovvju li tant kemm ma saru l-ebda verifiki li l-esperti kienu qed jabbużaw jippreżentaw irċevuti vagi u qarrieqa l-aqwa li jsolħu l-miljuni minn fondi pubbliċi kif ukoll ġie indikat mir-rapporti ta' One News fl-aħħar jiem. Dan wassal biex tintnefaħ l-ispiża ta' iżjed minn 11 miljun euro li tħallas Irlandiż Jeremy Harbinson u l-kumpanija tiegħu Harbinson Forensics Limited li spiċċa x-xogħol eżatt wara. Fost l-oħrajn kif żvelajna, l-esperti komplew ġebdu għal kważi sena wara l-tlesta l-abbozz tar-rapport finali, sempliċement biex jagħmlu korrezzjonijiet fih u tqabbil fid-dokumenti, bil-konsegwenza li l-ispiża żdiedet madwar 1,300,000 euro oħra. Żmien li fih ukoll Ansec AI Limited ħalset mal-400,000 euro oħra, inkluża it-taparsi esperta.